Skont evalwazzjoni li saret minn Jobs Plus pajjiżna għandu biżżejjed ħaddiema tal-Y plates u food couriers. Dan tħabbar mill-Ministeru responsabbli mill-impjiegi fi stqarrija wara reviżjoni estensiva tas-suq tax-xogħol mill-entità governattiva, inkluża analiżi ta' reġistri tal-qatt u l-postijiet battala ta' min iħaddem. Minn hawn se toħroġ stampa aktar ċara dwar talbiet li jsiru għal permessi tax-xogħol għal ħaddiema li jsuqu vetturi bil-Y plates li jġorru l-passiġġieri u food couriers li għamlu l-konsenji. Fil-fatt spjegat li skont tali evalwazzjoni minn Jobs Plus pajjiżna għandu biżżejjed ħaddiema tal-Y plates u food couriers u ġie rakkomandat li jiġu rrifjutati applikazzjonijiet ġodda għal permessi ta' xogħol simili, inklużi minn individwi li għadhom barra minn Malta jew dawk li jixtiequ jbidlu ma' min jaħdmu. L-istqarrija tal-Ministeru komplet tinnota kif din il-miżura ma taffettwax lil ħaddiem attwali f'dawn is-setturi filwaqt l-applikazzjonijiet tat-tiġdid se jkomplu jiġu proċessati mingħajr interruzzjoni biex jiġi żgurat li l-impjegati attwali ma jiġux affettwati minn dawn il-miżuri. Dan bilan li jkun hawn stabbiltà u kontinwità fl-impjiegi għal dawk li diġà għandhom dawn il-pożizzjonijiet. S'dan it-tant il-Ministeru għall-Intern is-Sigurtà u l-Impjiegi spjega li hu impenjat li jiżgura li ċ-ċittadini ta' pajjiżi terzi li jaħdmu f'Malta ikunu protetti minn kull forma ta' abbuż ma' min iħaddimhom, dan anke kif kull meta jinqalgħu każi ta' abbuż l-awtoritajiet kompetenti qed jieħdu azzjoni minnu fih. Il-ħammis filgħaxija waqt li kienet jiġi intervistat mill-ġurnalist Matthew Xwiereb, il-Prim Ministru Robert Abela wkoll irrefera d-deċiżjoni tal-Gvern li jieħu azzjoni dwar il-ħaddiema barranin ingaġġati f'dawn is-setturi. Kellek mijiet ta' permessi ta' xogħol li ġew rifjutati. U inwieġeb għal ħafna mistoqsijiet li saru li minn min ħaddem lil dan il-persuni jew rid iħaddem lil dan il-persuni bl-istess mod. Pajjiżna għandu biżżejjed sewwieqa tal-Y plates u biżżejjed food couriers u ma jeħtieġ iżjed. Dik hija pożizzjoni ċara ħafna. Il-kwistjoni nqalet fil-bidu ta' dan ix-xahar wara li mijiet ta' ħaddiema ta' Bolt Food ipprotestaw wara li nbidlulhom il-kondizzjonijiet tax-xogħol li affettwaw drastikament id-dħul tagħhom. Fl-aħħar ġimgħat il-Ministru Byron Camilleri kien ukoll enfasizza fil-Parlament li dawk il-kumpaniji li jiġu taħt investigazzjoni dwar allegat sfruttament tal-impjegati tagħhom mhux se jitħallew jirreklutaw ħaddiema barranin addizzjonali sakemm jiġu konklużi l-proċeduri. F'Novembru tas-sena l-oħra Malta wkoll saret waħda mill-ewwel ġurisdizzjonijiet li rregolat l-hekk imsejħa temping agencies permezz tal-liġi l-ġdida li tirregola l-aġenziji tax-xogħol, operaturi li ma jkollhomx liċenzja maħruġa wara proċess rigoruż u serju mid-direttur tax-xogħol ma setgħux ikomplu joperaw jħaddmu ħaddiema barranin jew Maltin wara Marzu li għadda. Ma dan iddaħħlu multi aktar ħoroġ għal min ma jimxix ma' regolamenti.